Fil-parroċċa tal-Imġar fejn qegħdin hawnhekk sar xogħol ta' restawr fuq il-frontispizju tal-Knisja Parrokjali. Li hija knisja sabiħa ħafna u da x-xogħol sar b'ċerta reqqa u dettall ħalli il-frontispizju se joħroġ verament sabiħ ta' Marija Mtella s-Sema. Fil-parroċċa ta' Ħaddingli dedikata wkoll il-Marija Mtella s-Sema, hemmhekk sar xogħol ta' restawr fuq statwa antika ħafna ta' San Ġwan Battista għas-seklu 16 u anki mbagħad il-Via Sagra, xogħol li juri apprezzament anki għal opri artistiċi antiki. Iż-żewġ parroċċi ifakkruna kemm importanti li aħna napprezzaw il-wirt artistiku, kulturali, kattoliku bħalma qed isir permezz tax-xogħol ta' restawr u li aħna napprezzaw ukoll il-wirt naturali u arkitettoniku. Hawnhekk l-Imġarrin jħobbu ħafna l-Knisja, tul is-snin ħadmu ħafna l-Knisja, jalla jkomplu jożżuha u japprezzawha, jalla wkoll aħna li nqogħdu mhux l-Imġar imma ftit il-bogħod, nistgħu nħarsu u nibqgħu naraw il-Knisja, ma jkunx hemm xi bini li jgħattilna il-Knisja jitellef dan ix-xenarju. U l-istess Ħaddingli. Jalla il-inkomplu napprezzaw il-wirt naturali u arkitettoniku flimkien mal-wirt anki artistiku u patrimonju sabiħ li għandna.